Fuq inizjattiva tal-Infection Control Department fih dan l-isptar, ħaddiema tas-saħħa qed jiġu mħeġġa jitlaqmu kontra l-ħosba. Dan ġie mħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet fl-Isptar Mater Dei fid-dawl tal-firxa dejjem tikber tal-virus fil-pajjiżi tal-Ewropa. Net News tkellem ma' Noel Abela, Infection Control Nurse, li spjegalna kif inħass il-bżonn li l-ħaddiema tas-saħħa jiġu protetti minn dan il-virus biex jiġi mrażżan il-firxa tiegħu. Mill-fatt li bħalissa għandna outbreak tal-ħosba fl-Ewropa, aħna bħala Infection Prevention Unit li jinsab Mater Dei li naħdmu ħafna mal-istaff ta' Mater Dei. Ħassejna li għandna nagħmlu kampanja għal żewġ raġunijiet kif għadd waħda xawdi l-outbreak għaddejja fl-Ewropa tal-ħosba u kellna wkoll xi staff li ħadu l-ħosba minn pazjenti li kellhom ħosba wkoll. Allura għamilna din kampanja ħalli nagħmlu iktar awareness fost l-istaff l-importanza li jekk dawn ma ħadux l-tilqima jew ma ħadux il-marda tajjeb li jieħdu t-tilqima ħalli jkunu protetti. Abela għalinna li l-virus jinfirex fl-ajru u li l-persuna li tkun fl-istess kamra ma' persuna infettata ikollha ċans kbir li tieħu l-virus. U kompla jispjega li sissa din is-sena f'Malta ġew irrappurtati 5 każi, b'4 minnhom ikunu każi importati. Każ ieħor kien dak ta' ħaddim tas-saħħa li ħal virus minn persuna li ddaħlet l-isptar. Fi snin riċenti ma kienu rrappurtati l-ebda każi ta' ħosba f'pajjiżna. Abela għalinna li żieda fil-każi jidher li hija riżultat ta' tendenza ġdida li hemm f'pajjiżi Ewropej fosthom l-Italja li ma jingħatax it-tilqim kontra l-ħosba u virusi oħra. Mistoqsi xi prekawzjonijiet ittieħdu mill-isptar sabiex tiġi kontrollata l-firxa tal-virus, Abela għalinna li persuni li jippreżentaw ruhom b'sintomi li jistgħu jindikaw possibilità tal-virus qed jiġu mitluba jidħlu f'sezzjoni apposta li ġiet imħejjija. Il-ħaddiema tas-saħħa ta' din is-sezzjoni ġew iċċekkjati għall-immunità tal-virus u ingħataw it-tilqim fejn kien hemm bżonn. Il-virus jinfirex fl-ajru permezz tan-nifs u persuna li jkollha l-virus tista' tifrex il-virus qabel ma jitfaċċa r-rax fuq il-ġilda li jibqa' jista' jittieħed sa 4 ijiem wara li joħroġ ir-rax. Il-virus fil-biċċa kbira tal-każi ma jħallix effetti gravi, iżda jista' jwassal għal komplikazzjonijiet speċjalment fit-tfal u n-nisa tqal. Fl-2016 fl-Ewropa kien hemm reġistrat madwar 5,000 każ, filwaqt li fl-ewwel 6 xhur ta' din is-sena diġà ġew irrappurtati il fuq minn 42,000.